Ria Rosemore hija tifla Ingliża ta' 9 snin li qatet xara biex jinħolqu parrokki għal tfal li tilfu xarhom minħabba mart jew kundizzjonijiet mediċi. Storja li saħansitra ispirat ktieb illi sar bris il-Malta Community Chest Fund. Fl-aħħar jiem, Ria Rosemore iltaqet mal-President Miriam Spiteri de Bono li ferħitilha għal ġest li għamlet. It-tifla qatet xara f'Malta waqt vakanza għand it-tija tagħha li hi parrukkiera. Għaddietu lil laqda mhux governattiva Little Princess Trust tar-Renju Unit li taħdem mill-qrib ma' tfal li jkunu għaddejjin mill-esperjenza diffiċli tal-mart pal-Malta Community Chest Fund f'Malta. Din it-trust toħloq parrokki magħmula minn xahar reali u jingħataw lil dawk li jitilfu xarhom minħabba li qed jingħataw il-kura. Il-ġest ta' Ria ispira l-ktieb ta' xahar Ria miktub mill-ħabiba tal-familja Patricia Bondin li ħadet din l-inizjattiva meta stemet bil-ġest tat-tifla Ingliża. Il-qlieħ minn dan li ktib se jmur bris il-kawża tal-Community Chest Fund li tkompli tassisti li daw kollha li jiġu bżonna. Il-Malta Community Chest Fund rat il-ġest ta' din it-tifla bħala komplementari mal-ħidma tagħha sabiex tfal ikunu inkoraġġuti jimpenjaw ruhom bris il-bżonnijiet ta' ħaddieħor. Matul il-laqgħa mal-President Ria spjegat kif il-ġest tagħha kien ispirat mill-istejjer ta' tfal oħra li jitilfu xarhom minħabba l-mart. Kienet hi li xtaqet li tagħmel din id-donazzjoni ta' xar u insistiet li twettaq il-ġest tagħha minkejja li kienet taf li kienet seddum biex terġa' tagħmel xara għad-daqs li kien qabel. Il-President Miriam Spiteri de Bono rrikonoxxiet li din kienet inizjattiva li ħadet tifla ta' 9 snin min jedda għaliex ħasset fiha sens ta' responsabilità u altruizmu biex tgħin lil ħaddieħor u kien għalhekk li aċċettat it-talba għall-laqgħa magħha waqt li indirizzat lil Ria l-President ħeġġitha biex tkompli tixpruna inizjattivi simili fil-komunità tagħha u biex tiġbor magħha l-sħaba tal-iskola u teġġiġhom biex huma wkoll ikunu parti minn inizjattivi bris ħaddieħor minn barra Ria u omma. Għal din il-laqgħa ta' korteżija attendew ukoll l-awtriċi tal-ktieb Patricia Bondin, l-illustratriċi Lynn Zammit Russell u l-editur il-professur Tony Aquilina akkumpanjat minn Joan McCallef, il-fundatriċi ta' Faraja Publishing House.